Raġel mill-Kosta tal-Avorju qed jinżamm arrestat wara li mara ta' 35 sena instabet mejta fir-residenza tagħha f'ċirkustanzi li għadha mhix magħrufa eżattament il-kawża tal-mewt. Skont rapporti fil-medja fuq il-mara seħħet autopsja li minnha rriżulta li l-mara mietet f'gata, dan hekk kif fuq il-vittma nstabu tafis fuq onqa u tbenġil fuq dara. Però minnaħa tagħha l-pulizija ma konfermax din l-informazzjoni meta Net News talab konferma dwar dan. Filgħodu meta kienet għadha kif ħarġet l-aħbar li l-mara instabet mejta fuq is-sodda f'residenza fi triq F Tortel fir-Raħal Ġdid, kien qed jingħad li l-mara mietet alla rieda. Madankollu matul il-ġurnata bdew ħerġin dettalji li jagħtu impressjoni li l-affarijiet setgħu kienu komplikati aktar minn hekk. Fil-fatt Net News insab informat li sieħeb il-mara mejta spiss kien ikollu xi jgħid mas-sieħba tiegħu u saħan sitra anke ma' membri oħra tal-familja tagħha. Jidher dejjem skont informazzjoni li rċieva Net News li l-argumenti li kienu qed ikollhom fi żmien reċenti kienu qed jaskalaw iż-żejjed. Jidher li hom il-mejta kienet min tal-ewwel li sabet lil binta mejta fis-sodda. Tant li skont persuni li tkellmu ma' Net News, hom il-mejta bdiet werża u tajat f'kommozzjoni li nħolqot meta saret l-iskoperta tal-katavru. Meta l-pulizija maru fuq il-post, sabu l-sieħeb tal-mara li miegħu kellu tarbija ta' xarejn, u tieħed id-depo u qed jinżamm hemmhekk għal aktar stħarriġ. Sa dan it-tant il-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjoni tagħha sabiex tistabbilixxi eżattament x'kienu ċ-ċirkostanzi li waslu għal mewt ta' din il-mara. Dan meta fuq il-post marru wkoll pulizija mit-taqsima tal-forensika biex jelevaw kwalunkwe evidenza. Akkumpanjata magħhom kien hemm il-Maġistrat tal-Assa Estrid Mejgrima li appena ġiet informata bil-każ ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li appuntat. Għal xi ħin it-triq fejn hemm ir-residenza inalqet mill-pulizija.